Anzjan ta' 69 sena li tajjar sewwieq ta' mutur ta' 66 sena f'għawdex sentejn ilu ġie kkundannat b'sentenza sospiża wara li ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Dakinhar tal-inċident is-sewwieq tal-karozza Joseph Buttigieg naqas milli jindika l-intenzjoni tiegħu qabel ma dar mit-triq prinċipali u ħabat mas-sewwieq tal-mutur Bernard Cherry. Dan tal-aħħar sofra ferita trawmatika estensiva f'moħħu b'riżultat tal-ħabta tant illi tilef ħajtu. Filwaqt li l-Maġistrat Jean-Paul Grech li jippresjedi l-qorti tal-Maġistrat f'Għawdex osserva li l-imputat kien ammetta l-ħtija mal-ewwel opportunità u li kien diġà ħallas il-werita ta' Cherry għal sara lill-mutur minn butu stess u għatenna s-serjetà ta' dan il-każ. Fis-sottomissjonijiet tagħha dwar il-pjena d-difiża kienet tissuġġerixxi rilaxx kondizzjonali bl-argument li l-inċident kien riżultat ta' żball żgħir min-naħa ta' Buttigieg, iżda dan il-punt ma ntlaqax mill-qorti. Il-Maġistrat sostna li l-inċident fatali seta' jiġi evitat għal kollox kieku Buttigieg waqaf u ċċekkja traffiku fil-karreġġja tal-oħra qabel ma dawwar. Il-qorti sabitu ħati tal-akkużi kollha fuq l-ammissjoni tiegħu stess u kkundannat lil Buttigieg 6 xhur ħabs li ġew sospiżi għal sena. Huwa kien ukoll skwalifikat milli jsuq għal 3 xhur u ordnat li jħallas lura l-ispejjeż għall-esperti tal-qorti. Is-Supretendent Bernard Charles Spiteri mexxa l-prosekuzzjoni.